L-imħabba u r-rispett li Joe Attard il-Ġermaniż kien igawdi fost iż-żebbuġin, is-sibt wara nofsinhar ħarġet biċ-ċar hekk kif mijiet inġabru biex jagħtuh l-aħħar tislima. Dan wara li hu tilef il-ġlieda l-ħajja, hekk kif kien wieħed minn żewġ tirġiel li x-xahar li għadda nħarqu waqt li kienu qed jiddisponu minn xi materjal pirotekniku biswiet il-kamra tan-nar ta' San Giuseppe u t-irda ħaż-żebbuġ. Waqt l-omelija li saret fil-Knisja dedikata lil San Filippu f'ħaż-żebbuġ u kien deskritt minn Fater Marcellino mikallef bħala raġel li wieħed għandu jimxi fuq il-passi tiegħu hekk kif kien raġel umli u mimli kuraġġ. Fit-tmiem iċ-ċeremonja ġew ingħata tislima mill-isbaħ hekk kif wara li nħareġ mill-Knisja, ir-rebbieħa ħadu t-tebut quddiem il-każin San Giuseppe akkumpanjat mill-banda tal-istess każin, Deroan, flimkien ma' rappreżentanti tal-banett l-oħra tar-raħal. Preżenti għall-funeral kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, flimkien ma' diversi uffiċjali tal-partit.